L-Odwa Tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. B'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li risqa l-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoqilna, nitolbuk li iħenna lina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla, araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu. U l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ, arawh, ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu? U min hu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-depp u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snin li moddija. Ara, jiena nibatilkom l-Elija il-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża. U jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied l-missirijietom li ma niġix naħba tal-art u nħallija tinqered. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ngħidu flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqatek mulej arrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja. Imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jara fil-patt tiegħu. Flimkien, erfaw raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib.
Emanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana, mulej Alla tagħna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Eliżabetta għalqilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħnina kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċirkonċiżjoni lit-tifel, rridu jsemmuh Zakkarija l-missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, iżda Ġwanni ikun jismu. Allura m'hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk. Ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija nfetaħlu fommu il-sienu nħall u beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet kollha tal-lodija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mela x'għad ikun dan it-tifel? Din kienet ir-reazzjoni tan-nies meta semgħu illi twieled Ġwanni l-Battista. Kienet din ir-reazzjoni għaliex huma kienu jafu li Eliżabetta u Zakkarija kienu kbar fl-età u Eliżabetta ma setax ikollha tfal. U għalhekk kienet diġà xi ħaġa ta' staġib illi twieled tifel. Ma barra minn hekk anki kif saret din illi Zakkarija f'mument minnhom meta rċieva l-messaġġ mill-Anġlu Gabriel ma baqax jitkellem u meta twieled tat-tifel beda jitkellem u jfaħħar lil Alla. X'għad ikun dan it-tifel? Din kienet ir-reazzjoni u fil-fatt kellhom raġun jaħsbu hekk għaliex dan kien tifel speċjali. Dan kien Ġwanni l-Battista l-prekursur ta' Ġesu. Dak illi ġie qabel Ġesu. U fil-fatt rajna fl-ewwel qari mill-profeta Malakija se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi. Dan kien Ġwanni l-Battista. U nafu aħna li Ġwanni kien prekursur ta' Ġesu, imma bliba mod kien prekursur. Kien prekursur tiegħu bit-twelid tiegħu l-ewwel nett. Ġwanni twieled ftit xhur qabel. Aħna niċċelebraw il-festa tiegħu tat-twelid fil-fatt 6 xhur qabel eżatt it-twelid ta' Ġesu. U nagħmlu dan għaliex meta l-Anġlu Gabriel kien der il-Marija u jaċċettat u hemmhekk tnissel Ġesu bidiet il-ħajja umana ta' Ġesu, kien qalilha dikinhar illi Eliżabetta kienet fis-sitt xahar. U għalhekk 3 xhur wara twieled Ġwanni il-Battista u 6 xhur wara t-twelid ta' Ġwanni niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu. Kien prekursur bit-twelid tiegħu. Kien prekursur ta' Ġesu wkoll bil-kelma tiegħu. Ġwanni l-Battista narawh ixandar il-kelma
iwassal l-aħbar it-tajba, jagħmel dan b'mod ċar, bla biża, bil-kuraġġ kollu, u dejjem iwassal lin-nies għand Ġesu, jgħidilhom mhux jien il-Messija, huwa hu l-Messija. U b'dan mod għen lin-nies biex jaslu għand Ġesu bil-kelma tiegħu. U kien prekursur ukoll Ġwanni bl-istess isem tiegħu Ġwanni. Hawnhekk aħna qrajna id-diskursata li kien hemm bejn l-qraba għaliex dawn rridu jsemmuh Zakkarija għal missieru l dan it-tifel itwieled, imma l-Anġlu Gabriel meta der Zakkarija kien qallu inti semmih Ġwanni. U għalhekk li Elisabetta qalet Ġwanni ikun jismu, u meta saqsew Zakkarija ma setax jitkellem, kien għaddu ma setax jitkellem, talabhom xi ħaġa fuq jikteb u kiteb ismu huwa Ġwanni. Li jfisser Joħanan ifisser Alla li jħenn, Alla kollu mħabba. F'dan l-istess isem hemm il-messaġġ kbir qed iħejji minn qabel it-triq għal Ġesu li huwa propju dak li jinkarna din l-imħabba kbira u ħnina ta' Alla. Bħalma kien spjega Ġesu, Alla hekk ħabb lid-dinja li tali l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. U Ġwanni kien prekursur ukoll ta' Ġesu bil-mewt tiegħu. Għaliex nafu li minħabba li xandar il-verità spiċċa l-ewwel maqful il-ħabs u mbagħad maqtul. Il-martirju tiegħu kien diġà figura ta' Ġesu kien qed iħabbar minn qabel se jgħaddi minnu Ġesu bil-mewt tiegħu illi imbagħad fissret għalina s-salvazzjoni. Dan nies qalu x'għad ikun dan it-tifel. Aħna llum nagħmlu tajjeb jekk aħna fuq l-eżempju stess li jagħtina Ġwanni, il-kelma u x-xhieda tiegħu, ma nieqfux fuq dan it-tifel imma nimxu għal tifel ieħor, għal Ġesu, bħalma jippunta Ġwanni dejjem leħ, u dan il-miliet inħarsu lejn Ġesu is-Salvatur tagħna. U niftakru dak li għedna fis-Salm, inti Alla tas-salvazzjoni tiegħi. U nitolbuh lil Ġesu biex jimliena tassew f'dan il-miliet u fis-sena l-ġdida wkoll bl-imħabba u bil-tina tiegħu ħalli aħna nimxu warajh il-jiem kollha ta' ħajjitna. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kummulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tiegħek li bledmin kollha itolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna nħarsu dejjem lejn Ġesu, is-Salvatur tagħna, u nħalluh jifdina u jsalvana fil-ħajja tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Imlina mulej bl-imħabba tiegħek u bil-paċi tiegħek f'dan il-miliet ejna biex aħna nkunu strumenti ta' din l-imħabba l-paċi tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbuk anki biex dan iż-żmien tal-miliet isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu fil-mumenti ta' tbatija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li huma waħedhom, speċjalment ħajaddu dan il-miliet waħedhom, nitolbuk biex isibu anki sinjali ta' mħabba mill-oħrajn ħalli huma ma jħossuhomx waħedhom u jkollhom min jerfa' magħhom il-piż ta' tbatija tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbuk mulej biex aħna dejjem inħarsu u nozzu
il-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex intilqahom fih ħdanek u tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru wkoll f'dawk kollha li qegħdin il-bot minn art twelidhom, niftakru anki dawk kollha li jsegwu din il-quddiesa minn tant postijiet fid-dinja u nitolbu wkoll niftakru fihom speċjalment f'dan żmien tal-miliet, tolbu għalihom u għall-familji tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li biha nagħtuk qima perfetta biex niċċelebraw f'fema safja twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu ħabbru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġni stennitu bl-akbar għożża. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u rieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-fer nitħejjew għall-misseru tat-twelid tiegħu biex isibna nissru nitolbu nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk ma l-anġlu mal-arkanġli matroni mad-dominazzjonijiet maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġesem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet.
għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi inħabbru mlewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li jrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. Wara ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Biex ħaresni għata dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti
u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fih nagħtiek mulej għatina s-sliem biex bl-imsiebaħ mixawla f'idejna nistennew nilqgħu kif jixraq il-libnek il-Aziz li ġej fostna li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju llum b'talba biex dan il-miliet jimlina bil-paċi u l-ferħ tal-mulej li sar bniedem fostna u għalina. Se ngħidu llum il-misteri tal-ferħ il għaliex qegħdin proprju daqshekk viċin din il-ġrajja tal-miliet. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif bil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sa'at ngħadek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina d-dubietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera bieħ kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta żidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missielna li inti fis-smawiet għandek ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħatjalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Slim għalik Marija bi grazzi minn bija l-mulejmija kim birkinti fost in-nisa mbirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera bieħ kolla u id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missielna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għaffrina d-dubietna bħalma naħfru li minnu ħatjalina, u
u la daħani fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġana l-rebbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Missejna li inti fis-smawiet għaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfirna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħa għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kim birkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dobitna ħarisna minna tal-infern.
Hu ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sittna Marija u San Ġusef tilfu lil Ġesu wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missienna li inti fis-smawiet għadda ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubitna bħal ma naħfru l-menuħa tjalina, u la daħanix fit-tġrib iżda l-islam id-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-ftana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dubietna ħarisna minna tal-infern. Ħuġġena l-rebbieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna li nibku norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tana. Dawwa lejna dak lajnin tijek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek. U ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-ferma tal-Papa missienna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saħnatek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. Ħobza ta' kuljum għatina l-lum, aħfirna d-dubietna bħal ma naħfru l-menuħa tjalina, u la daħanix fit-tġrib iżda l-isna mid-deni jammen. Slima lik Marija bi grazzi memlier mulejmijek imberk inti fost n-nisam perek frotta ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina medimbin, issa u fissija tal-mebtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza 14 bejbiet. Itlob għalina. Ta' Krist.
Kristu, Itlob għalina. il-Knisja, Itlob għalina. tal-ħnina, Itlob għalina. tal-grazzja ta' Alla, Itlob għalina. Muxebba, Itlob għalina. it-tama, Itlob għalina. liżjed safja, Itlob għalina. liżjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. seħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosario mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għattilinna għaddija tiegħek mulejana li tolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija din Verġini inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu itħolarina fit-taqbida. Kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fossi tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarries tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija li Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnien u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pesani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbiru Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata kunċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.